Din il-mappa hija s-suċċess elettorali li sejjiret il-Partit Laburista mingħand Joseph Muscat u se tkun l-għaqda fil-Partit Laburista li se tibni fuq dawn is-suċċessi. Dan qalu l-kandidat tat-tmexxija tal-Partit Laburista Robert Abela fejn tenna kif il-Partit Laburista għandu jibqa' jissaħħaħ biex ikun jista' jibni fuq il-ġid illi nħoloq. Robert Abela qal li aħna nistgħu nkomplu mmexxu dan il-pajjiż il-quddiem għaliex il-Partit Laburista għandu l-kredenzjali li jkompli jmexxi dan il-pajjiż bi stabbiltà għal futur sabiħ. Dr Abela qal li hemm ħafna sfidi qudiemna u l-Partit Laburista qatt m'għaddejja joffri soluzzjoni għall-isfidi tal-pajjiż. Tkellem dwar l-irwol tad-delegati u l-membri tal-Partit Laburista li jrid ikollhom vuċi akbar fil-Partit li jgħinu fit-tfassil tal-idejat, il-qalb tal-Partit Laburista. Huma l-ħafna li dejjem żammu lil dan il-partit b'saħħtu, li dejjem żammuh viċin l-għeruq tiegħu, ejja nagħtu lura l-importanza lill-għeruq tal-partit. U ejja morru lura l-għeruq. Fil-mument li morru lura l-għeruq nemmen li nimxu ħafna u ħafna l-qudiem. Dr Abela qal li Flimkien ma' qudin se nkomplu naħdmu bħala moviment sabiex inkomplu immexxu l-pajjiż il quddiem inqasmu aktar ġid u flimkien inkomplu nirbħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.